fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana isma tal-btana ihlesina u qafmana. Gloria lil-Missier u lil-Iben u lil-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem, jiqbal dejjem, ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma tal-btana dak li twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, uħu l-ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-Glorja, il-qawmien ta' Ġesu mill-mewt. Missierna li inti fis-smuwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikkun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lill-minu ħati għalina. U la ddaħalnix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, iqbal dejjem, ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma tal-btana dak li twelet għalina rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw it-misteru tal-Glorja, it-tluħ ta' Ġesu fis-sema. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lill-minu ħati għalina. La ddaħalnix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa imbirek il-firot tal-ġiftijak ġesu. Addisa Marija Malla, itla palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-firot tal-ġiftijak ġesu. Addisa Marija Malla, itla palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-firot tal-ġiftijak ġesu. Addisa Marija Malla, itla palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-firot tal-ġiftijak ġesu. Addisa Marija Malla, itla palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-firot tal-ġiftijak ġesu. Addisa Marija Malla, itla palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-firot tal-ġiftijak ġesu. Addisa Marija Malla, itla palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-firot tal-ġiftijak ġesu. Addisa Marija Malla, itla palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u iqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-taltana. Ġesu twelet għalina rrit ikun bniedem bħalna. U ġesu għaffrina d-nubietna, ħarisna minn-nar tal-infern. Ħulġena l-erbieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw it-tielet misteru tal-Glorja. Ġesu jibgħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna pal ma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħalnix fit-tġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-firot tal-ġiftijak ġesu. Addisa Marija Malla, itla palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-firot tal-ġiftijak ġesu. Addisa Marija Malla, itla palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-firot tal-ġiftijak ġesu. Addisa Marija Malla, itla palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-firot tal-ġiftijak ġesu. Addisa Marija Malla, itla palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-firot tal-ġiftijak ġesu. Addisa Marija Malla, itla palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-firot tal-ġiftijak ġesu. Addisa Marija Malla, itla palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-firot tal-ġiftijak ġesu. Addisa Marija Malla, itla palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-firot tal-ġiftijak ġesu. Addisa Marija Malla, itla palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-firot tal-ġiftijak ġesu. Addisa Marija Malla, itla palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-firot tal-ġiftijak ġesu. Addisa Marija Malla, itla palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u iqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna għalik jisma' t-taltana, dak li twelet għalina rrid ikun bniedem bħalna.
O Gesù, offrina ad ubitna, charisna minnarta l'infern, hul gena l'erbih kolla, l'aktar dawk li għandhom bżon tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw reba misteru minn tal-Glorja, Sittna Marija tiġi mtella s-sema bi ruħu l-ġisem. Missirna li jinti fis-sema wieti tqadis ismek tiġi saltnatek, ikkulli trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħal ma naħfru lill-minu ħati għalina, la ddaħalnix fi t-ġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesù. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak. Birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesù. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesù. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesù. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesù. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesù. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesù. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesù. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesù. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesù. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem iqbal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna dak li twelet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesù, aħfrinna dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hul ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw il-ħames misteru minn tal-Glorja, Marija Sultana tas-sema u tal-art. Missierna li jinti fis-sema wieti tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkulli trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lill-minu ħati għalina. La ddaħalnix fi t-ġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesù. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesù. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesù. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesù. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesù. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak.
Imbirkint fost in-nissa imbirek il-frotta ġiftijek ġesu. Addisa Marijo Malla, itlopalina bidimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik, Marija, bi grazzim imdijam u lejmijek. Imbirkanti fost in-nissa imbirek il-frotta ġiftijek ġesu. Addisa Marijo Malla, itlopalina bidimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik, Marija, bi grazzim imdijam u lejmijek. Imbirkanti fost in-nissa imbirek il-frotta ġiftijek ġesu. Addisa Marijo Malla, itlopalina bidimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazzim imlija mulejmijek. Imbirkanti fost in-nissa imbirek il-frotta ġiftijek ġesu. Addisa Marijo Malla, itlopalina bidimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija, bi grazzim imlija mulejmijek. Imbirkanti fost in-nissa imbirek il-frotta ġiftijek ġesu. Addisa Marijo Malla, itlopalina bidimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma tal-btana, dak li twelet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik, Sultana, om tal-ħnina ħajja ħluwa tagħna tagħna. Slim għalik li jekk ingħidu, aħna turufnatu li tiva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnamenti lill-Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijak, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Itlob għalina qaddisom Malla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu skont il-fehma tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lill-minuħa tiegħlina u la ddaħalnix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ammen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkanti fost in-nissa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijo Malla, itlopalina bidimbin, issa u fissija tal-mewtana. Ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jiqbal dejjem ta' dejjem. Ammen. Nitolbu għall-irwieħ tal-Purgatorju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lill-minuħa tiegħlina u la ddaħalnix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ammen. Slim għalik Marija, bli grazzja mimlija mulejmijek. Imbirkanti fost in-nissa imbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Addisa Marijo Malla, itlopalina bidimbin, issa u fissija tal-mewtana. Ammen. Għatihom u mulejjin mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistruħu fis-slim. Ammen. Għatihom u mulejjin mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistruħu fis-slim. Ammen. Għatihom u mulejjin mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistruħu fis-slim. Ammen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu Santu Alla. Henna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umalla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-Grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om l-Iżjed Safja. Itlob għalina. Om l-Iżjed Nadifa. Itlob għalina. Om u Verġni. Itlob għalina. Om bl-Ateba. Itlob għalina. Om li tissuq l-Imħabba. Itlob għalina. Om tal-Aġib. Itlob għalina. Om tal-Pariri Tajja. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob
بالينا شبا لتسو كل إيما إتلا بالينا شبا لتسو كل فهرية إتلا بالينا شبا كل كستا إتلا بالينا شبا كل كنينة إتلا بالينا شبا دي مربوطة مالا إتلا بالينا مرة تال دوسية إتلا بالينا ترون تالعرف إتلا بالينا بدو تال فرحتانا إتلا بالينا أمارة تال إسبيرتو السانتو إتلا بالينا أمارة كل غراتسيا إتلا بالينا أمارة كل تيبا إتلا بالينا واردا ميستيكا إتلا بالينا توريتا دافيد إتلا بالينا توريتا لافوريو إتلا بالينا دارتا ديب إتلا بالينا أركاتا رابتا الجديدة إتلا بالينا بيبتا السما إتلا بالينا كيوكباتا في الأودو إتلا بالينا ساقتا المردة إتلا بالينا كينتا المدنبين إتلا بالينا فرشتا المنكتين إتلا بالينا عينونا تالنسارة إتلا بالينا سلطانة تالانجلي إتلا بالينا سلطانة تالباتريارك إتلا بالينا سلطانة تالبروفيت إتلا بالينا سلطانة تالأبوستلي إتلا بالينا سلطانة تالمارتري إتلا بالينا سلطانة تالكونفيسوري إتلا بالينا سلطانة تالفيرجني إتلا بالينا سلطانة تالأديسين كلها إتلا بالينا سلطانة منسلا منارلو إتلا بالينا سلطانة متلا السما إتلا بالينا سلطانة الروزاريوم أدس إتلا بالينا سلطانة الفاميليا إتلا بالينا سلطانة الباتشي إتلا بالينا خروفتالا لتنخيد نوبيتا الدنيا أفرنا نتولبوك ملي خروفتالا لتنخيد نوبيتا الدنيا إسمعنا نتولبوك ملي خروفتالا لتنخيد نوبيتا الدنيا هنا لينا تحت الهار سنتيك نستكنم أتصمالا توارابش تالبنا في التجيتانا izdeħlisna dejje minn kull periklu u xebba glorjuża u imbirka. Nitolbu. U Alla li liben il-waħdini tiegħek bil-ħajja il-mewt il-qawmin tiegħu għalanna l-premju tal-ħajja ta' dejjem. Għatina nitolbuk li aħna u naħsbu fil-misteri ta' Rużarju Mqaddes tal-Verġni Marija nimxu fuq kull ma fihom u naqilu kull ma jwiedu bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom u miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen.